81% tal-kumpaniji esperjenzaw telf fin-negozju minħabba l-COVID-19. Dan ħareġ minn stħarriġ online li sar mill-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem fost dawk li jħaddmu sabiex jaraw il-prestazzjoni tan-negozji fi żminijiet tal-COVID-19. Stħarriġ li indika li 96% tal-kumpaniji li wieġbu isostnu li t-tieni mewġa setet ġiet evitata totalment. Wieġbu għal dan l-istħarriġ 237 kumpanija fis-settur privat, firxa fis-setturi ekonomiċi kollha u kumpaniji li saħansitra jimpjegaw mal-40,000 persuna. Kienu 3% tan-negozji biss li esperjenzaw żieda waqt il-pandemija, fil-waqt li 16% ta' dawk li wieġbu sostnew li l-coronavirus m'għandha l-ebda effett fuq l-operazzjonijiet kummerċjali tagħhom. Minn Ġunju sa wissu kienu aħjar minn Marzu sa Mejju għal 48% tar-rispondenti. 38% ta' dawk li wieġbu sostnew li n-negozju baqa' l-istess, fil-waqt li 16% ta' dawk li wieġbu sostnew li l-prestazzjoni tan-negozju kienet għar minn Ġunju sa wissu. 73% tal-kumpaniji li wieġbu dan l-istħarriġ wieġbu li prevedew it-tieni mewġa wara żdieda fil-każijiet ta' COVID-19 wara l-20 ta' Lulju u dan affettwa bosta kumpaniji. 19% ta' dawk li wieġbu ddikjaraw li jagħmlu sensi, dan fil-waqt li 44% tal-kumpaniji mistħarġa qed jipprevedu li n-negozju jiddependi fuq appoġġ estiż tal-Gvern għall-2021. Kwistjonijiet ewlenin relatati mal-impjiegi li qed jaffettwaw in-negozji fis-sitwazzjoni attwali jinkludu fost oħrajn sens ta' instabilità u inċertezza, żieda fis-sick leave kif ukoll żieda fil-leave tal-kwarantina.